Joseph Ebeyer inżamm arrestat wara li s-sibt filgħodu tressaq il-qorti akkużat li korrompa u parteċipa f'atti sesswali mingħajr kunsens ma' 4 tfal taħt l-età. Ir-raġel li għandu 63 sena, residenti ħal-Kirkop, iżda li twieled l-Awstralja, huwa akkużat li korrompa 4 tfal minorenni u stupra lil tifla minnhom li kellha inqas minn 12 sena. It-tfal huma kollha kuġini b'żewġ settijiet ta' aħwa. Il-każ seħ lura f'Diċembru li għadda f'post fl-inħawi tal-Armin fejn it-tfal kienu fdati lilu biex suppost jieħu ħsiebhom. Huwa kien akkużat ukoll li huwa reċediv meta fil-passat kien diġà nstab ħati fuq każ ieħor ta' korruzzjoni ta' minorenni. L-avukat Joe Brincat li qed jidher għall-akkużat talab għal divjiet tal-isem mhux biss tal-minuri imma wkoll tal-imputat. Il-prosekuzzjoni immexxija mill-ispetturi John Spiteri u Clayton Camilleri min-naħa tagħha għalkemm qablet fuq id-divjet fuq l-isem tal-minuri oġġezzjonat għat-talba tad-diviża rigward id-divjet ta' isem l-imputat, hekk kif skont l-investigazzjonijiet tal-pulizija ma hemmx periklu li l-identità tal-minuri fil-każ tiġi skoperta. Min-naħa tagħha il-Maġistrat Estrid May Grima ordna d-divjet biss fuq l-ismijiet tal-minuri iżda mhux tal-akkużat. Fil-preżenza tal-ġenituri ta' 2 mit-tfal Ebeyer wieġeb mhux ħati tal-akkużi miġġuba kontrih. Il-prosekuzzjoni oġġezzjonat immedjatament għal din it-talba u qalet li l-imputat kien diġà nstab ħati f'każijiet ta' korruzzjoni tal-minuri fil-passat. B'hekk il-Maġistrat Estrid May Grima ordnat li l-akkużat jibqa' miżmum taħt arrest. Il-qorti għalhekk ma tatx il-ħelsien mill-arrest lill-akkużat u b'hekk ir-raġel ittieħed il-ħabs ta' kordin.